Il-biraħ ċemplunna xi satejta wara nofsinhar u għalulna li hemm il-karozza tiegħu id-dwejra, maxxini srawa u s-suspettaw għax kienet ilha hemm ġifieri u sabu l-affarijiet tiegħu personali fil-karozza, mill-ħwejjeġ li kellu qabel niżel jew mill-mobile, it-twievet u sabu xi ħut ukoll fil-karozza ġifieri naħseb mid-dera tela jbiddel jew ċilindru jew xi ħaġa u reġa' niżel fil-baħar. Dan hu r-rakkont ta' Graziella Sammut li tiġi l-mara ta' Manuel Sammut, sit ta' pastizzerija li ilu rrappurtat nieqes mill-ħadd wara nofsinhar. Ir-raġel tagħha u ħuħ ieħor qed jippruvaw ifittxu lil ħuhom flimkien mal-Patrol Boat tal-Armata u tal-Protezzjoni Ċivili. Bħalissa din fuq il-Patrol Boat ġifieri ma għax huma tnejn soldati u ħuħ ieħor u wieħed bu għaddas ġifieri qed ifittex magħhom u ieħor jgħid fuq id-dajsa speċi magħhom. Ħut Manuel Sammut li għandu 40 sena minn Birkirkara bħalissa qed ifittxuh il-biża' tagħhom u li jieħdu l-ar aħbar. Qed taħsbu fl-ar? Fl-ar. Iktar ma jgħaddi l-ħin hu. It-tama tal-familja hija waħda. X'qed tittama issa? Li għalmenu nsibuhu, għalmenu nistrieħu u li nsibuhu miskin. Fimt, għax it-tama li l-sibu ħaj ma tantx jgħedem ħanajdu hekk. Jalla u ma nafx il-post fejkin ma tantx jidher li hemm tama li jsibuh ħaju. Huma qalu li l-lejl li għadda kien lejl ta' tbatija għall-familja Sammut. Kif kien dal-lejl għalikom? Terribli. Nistennew it-telefoni ċempel avolja it-tfittxija wafqet ħabba li dara mbagħad. Fimt imma bdejna nittamaw li ħaj ċempel xi ħadd jgħidilna li raħ jew xi ħaġa hekk, fimt. Lejl twil u ma jispiċċat. Graziella Sammut titkellem dwar il-kwalitajiet tajba ta' Manuel li hu missier ta' tifla ta' 15-il sena. Qalbu tajba dejjem isaqsini għat-tfal u hekk u fejn huma u hekk, fimt. Ġieli konna ngħaddu ħdejh il-ħanut tal-pastizzi u hekk, fimt. Affarijiet hekk u kien vera min jaf u ġifieri jaf. Kien vera too good. Il-familja Sammut qed taħseb li Manuel kellu xi komplikazzjoni meta kienet jodos iżda l-pulizija għadha ma konfermax dan. F'moħħ Graziella jidwu l-memorji tagħha u tal-kumplament tal-familja meta kienu jwissu lil Manuel fuq dan id-delizzju. Ġieli kontu tgħidulu pereżempju qgħod attent kemm il-darba. Mhux kemm il-darba, kull darba li kien jgħidilna żejr jodos naħseb konna ngħidu ilu. U x'kien jgħidilkom? Jgħidu lej nafx innagħmel. Hemm possibilità li twissija tarih qawwi xekkel ix-xogħol tal-Armata u tal-Protezzjoni Ċivili.